Chairperson bla snin. Ek se jkun issa Jason McAuliffe hekk kif l-ex-chairman tal-Fondazzjoni Valletta 18, issa nħatar chairman tal-Valletta Cultural Agency, imma bla ebda poter eżekuttiv. Hekk kif il-Fondazzjoni Valletta 18 se tkun qed tinbidel f'aġenzija kulturali, McAuliffe reġa' kien il-persuna magħżula biex imexxi għall-inqas għall-isem din l-aġenzija. Tul is-snin li għamel fil-kariga ta' chairperson ta' Valletta 18, McAuliffe ma naqax li joħloq kontroversi fosthom meta prova jirredikola l-aħħar kliem miktub mill-ġurnalista Daphne Caruana Galizia permezz ta' post ironiku fuq Facebook. Issa għal xi raġuni li lanqas hu ma jaf x'inhi, McAuliffe tneżża minn kull saħħa eżekuttiva f'dan ir-rwol. Dan ifisser li din issa ser tkun purament pożizzjoni ta' titlu hekk kif mhux se jkun jista' jiddeċiedi u jew jagħtwa deċiżjonijiet. Saqsejna lill-ex-chairman ta' Valletta 18 għalfejn neħħitlu s-saħħa eżekuttiva f'dan ir-rwol. Taf x'inhi r-raġuni għalfejn saret din il-mossa? Ir-raġuni m'hemmx. Saqsejna wkoll il-Jason McAuliffe jekk iħoss li din il-ħatra ħallitux bla snin fil-pożizzjoni tiegħu. Le kuntent ħafna li se nkun chairperson tal-Aġenzija Kulturali għal raġuni ovvja ħafna, il-kontinwità. Wieħed irid jara issa x'legat se jkun qed iħalli Jason McAuliffe warajh bħala chairperson bla poteri eżekuttivi fl-Aġenzija Kulturali tal-Belt Valletta.